Iffaċċjat bl-iskandlu ta' Mario De Marco l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jibqa' jipprova jevita s-sewwa magħruf. Dak li għal snin twal il-viċi kap tiegħu Mario De Marco ma ħallas għax-xogħol li għamel wieħed mill-persuni li semmew fil-Panama Papers, xogħol li jmur lura sal-2011. Nista' nassigurah li dak li qiegħed jgħidu huwa gidba mill-bidu sal-aħħar. Kien nhar il-ħadd il-ġurnal Malta Today żvela li meta kien fil-kabinett, Mario De Marco sarlu xogħol fuq proprjetà tiegħu mingħajr ma ħallas minn Pierre Sledin. Dan biksur ta' kodiċi ta' etika tal-membri tal-kabinett. Mario De Marco talab biss invoice 34,000 euro f'xogħlijiet wara li faqqat il-kontroversja tal-Panama, twaqfet inkjesta fit-Times of Malta u bdew qumu mistoqsijiet kbar dwar l-aġir tiegħu. Busuttil m'għandux problema b'dan. Għadni kif uġibt fuq. Imma ekkux aċċettabbli għalik bħala kap tal-partit. Għamil mistoqsija u jiena wieġbek. Sewa? Il-kas ta' Mario De Marco ġi spjegat. Quddiem każ ieħor li qajjem mistoqsijiet kbar dwar ieħor mill-viċi kapijiet tiegħu, Busuttil qed jażel li jiddefendihom. Li smajna llum lill-Onorevoli Mario De Marco, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, jitkellem fil-Parlament u għamilha ċara. Qal jien m'għandi bżonn pjaċiri mingħand ħadd. Ma setax ikun aktar ċar minn hekk. L-iskandlu Mario De Marco jfakkar fil-każ ta' Joe Cassar li rċieva rigali mingħand ta' Gaffarena, inkluż xogħol fid-dar. Cassar kien irreżenja wara pressjoni kbira mill-midja anke jekk Simon Busuttil iddefendih. Staqsejna x'hemm differenti fil-każ Mario De Marco minn Joe Cassar, għal darb'oħra Busuttil ħarab. Naf li f'Ottubru li għadda kien hemm kassim li fil-konfront ta' Joe Cassar. Tista' forsi spjega li x'hemm differenza bejn il-każ ta' Joe Cassar u dan il-każ ta' Dr. Mario De Marco, nafu li Joe Cassar refa' responsabilità politika, ma nafx hekk Dr. Mario De Marco se jagħmel l-istess. Ara, il-każ ta' Mario De Marco diġà ġie spjegat